Waqt konferenza edukattiva mtella mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali Maltija tal-Foster Care ġie diskuss il-benefiċċju tat-terapija tfal li jkunu għaddew minn esperjenzi traumatiċi. It-terapija tingħata wkoll lill-ġenituri fejn hemm bżonn. Ġenituri li attendew għall-konferenza iddiskutew flimkien mal-professjonisti dwar diversi modi ta' terapiji u ta' kif dan hija tkun tajnuna. Il-vantaġġ tiegħu huwa kbir. Inti tara li t-tifla tiżviluppa jew li t-tifel jikber joħroġ l-abiltajiet tiegħu u anke jgħinu il-mod ta' kif ħares lejn il-ħajja. It-tfal jgħinuhom jiżviluppaw sija fiżikament u anke mentalment. Waqt il-konferenza l-psikoterapista Dr. Claire Franċika saħqet dwar kemm importanti li t-tfal jingħataw id-drittijiet ta' individwi fil-waqt li jitħallew jimxu l-passi tagħhom flimkien mal-professjonisti. Żidet tgħid li bħala terapija ma' tfal issir kemm b'mod individwali u anke mal-familja. Qalet li mal-membri tal-familja jigwidawhom kif jistgħu jibnu relazzjonijiet b'saħħithom fil-waqt li jgħinuhom joħorġu mit-trawmi. It-terapija issir permezz tal-logħob tpinġija u aktar modi kreattivi skont il-bżonn tat-tfal. Il-President tal-Assoċjazzjoni, Paul Gatt, qal li l-għan tal-konferenza kien sabiex il-kuntatt bejn il-professjonisti, il-familji bioloġiċi u l-familji li ser ikunu qed jiffosterjaw dejjem jitjieb u jkun ta' esperjenza sabiħa tfal. Terapija hija għodda importanti ħafna u li tista' ġib benefiċċji kbar għat-tfal, però din trid tkun akkumpanjata minn deċiżjonijiet li jittieħdu favur il-bżonnijiet ta' tfal. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal, Michael Falzon, tkellem dwar l-importanza tal-fostering biex jingħata ambjent ta' familja li tfal f'sitwazzjoni diffiċli. Semma kif il-Gvern huwa kommess li jibqa' jaħdem id fit ma' laqdiet kollha għal ġid ta' tfal.